Din il-ġimgħa il-Partit Nazzjonalista ta' xhieda ta' partit ħaj u dinamiku li flimkien mal-poplu qed ifassal politika għal Malta isbaħ u aħjar. Tkellimna favur is-saħħa tan-nies u l-ambjent ta' madwarna, favur il-futur ta' wliedna u ta' wlied uliedna. Iddefendejna r-reputazzjoni ta' pajjiżna u sħaqna li l-Gvern ma jistax jibqa' jostor il-verità. Bħal fil-każ tar-rapport Egrant u li trid issir ġustizzja wara li għaddew aktar minn sentej mill-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt intervista fuq Net FM. Adrian Delija qal li din il-ġimgħa l-Partit Nazzjonalista ippreżenta mozzjoni fil-Parlament sabiex jipproponi twaqqif ta' Kumitat Nazzjonali għall-emerġenza tat-tibdil tal-klima. Irridu nissalvagwardjaw l-ambjent tas-soċjetà tal-lum u ta' għada. Nsejħu għall-emerġenza dwar il-climate change. Nissieħbu ma' pajjiżi oħrajn fl-Ewropa u anke le, barra mill-Ewropa l-Arġentina u l-Kanada fost tal-ewwel ma' l-Ingilterra u l-Awstrija, Spanja ġewwa l-Ewropa, hemmhekk irridu nkunu fost tal-ewwel. Fost tal-ewwel mhux li konna l-iktar rata ta' tniġġis jew l-ogħla rata ta' dawk li qed imutu kważi 600 fis-sena bil-mart respiratorju. Adrian Delija spjega kif mill-lajta ta' Malta tagħna l-koll illum ġejna f'sitwazzjoni fejn kollox għal tal-qalba. F'daqqa waħda talbu kiteb il-Ministru lill-Gvernatur lill-Bord biex irreġġa lura l-poteri jagħtihom lura lil Dapiskopu. Ftit ġimgħat, qasaddew ħafna ġimgħatejn, ilaħquh ukoll fl-arms. Sadanu wieħed mit-trio l-eqreb tal-Prim Ministru. Il-postijiet qed jinħatfu minn tal-qalba li jiklu b'aktar minn ħalq wieħed u b'salarji goffi biex imbagħad flus għall-għalliema jew għall-housing soċjali m'hemmx. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar ir-risposta li jagħmel għall-rikors minn Edward Cicluna, Konrad Mizzi u Chris Cardona li jridu jżommu informazzjoni mir-rapport tal-inkjesta dwar Egrant tal-Maġistrat Aron Buġejja. U m'għandhom aċċess għal rapport jienu l-poplu m'għandniex. Adrian Delija irrefera għal qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia u qal li sentejn wara l-qtil ta' Daphne Caruana Galizia il-moħħ jew l-imħuħ wara dan l-assassinju għadhom mhux magħrufa. Għandna obbligu li lin minn konniex naqblu ma naqblux minn qbilniex ma' kull ma qalet din il-ġurnalista u minn kienet toġbu u minn ma kienx toġbu, irrelevanti. Hija persuna li ma jixraqajla qatt li tinqatel b'dak il-mod barbaru. Kienet ġurnalista li anke jekk ma taqbilx ma dak il-ġurnalist, ma dik il-ġurnalista, għandek l-obbligu li tiġġieled sal-mewt għad-dritt tiegħu li jesprimi ruħu. Dik hija s-soċjetà demokratika. Xerowna De Bono għal Net News.